Il-Gwardja tal-Onur tal-Forzi Armati ffurmata mill-banda u 4 stakkamenti ta' soldati selmu lill-Prim Ministru Robert Abela u lill-President Miriam Spiteri de Bono mal-wasla tagħhom fi Pjazza San George il-Belt. L-istess post fejn nofs seklu ilu l-Armata wkoll selmet għall-ewwel darba lill-Kap tal-Istat Malti. Il-parata kienet magħmula minn 4 gwardji. Kull gwardja tirrappreżenta kull unità tal-Forzi Armati ta' Malta. Il-Kaler Party fiċ-ċentru tal-formazzjoni tal-parata. L-uffiċjali jtqiegħdu ma' kull gwardja u l-banda tal-Forzi Armati ta' Malta takkumpanja l-parata. Wara s-salut nazzjonali lill-President Spiteri de Bono hija spezzjonat il-Gwardja tal-Onur. Il-parata komplet bwirja mill-banda li segwit siltiet mużikali, ħafna minnhom marċijiet militari, segwita minn marċ past bl-slow il-quick march. Il-parata spiċċat b'tiri magħrufa bħala Fuduġwa, Nar ta' Ferħ u finalment l-innu nazzjonali. Din il-wirja tirrappreżenta l-ferħ u s-sens ta' ċelebrazzjoni waqt parata militari ta' livell għoli bħalma dik ta' Jum ir-Repubblika.